tal-lejl sewdini waqt il-bidu tal-jum ħini f'dawl ix-xemx u f'dawl il-kwikeb mulej ħalli int tkun hemm fin-nifs ta' kull kreatura fil-misteri tan-natura fl-art bil-frott fil-milja tagħha mulej ħalli int tkun hemm. Min ibagħat il-ġuħ u l-faqar f'min bid-dieqa qed jinħar fl-ġieħ kollu ta' dawn ħutna mulej ħalli int tkun hemm fid-dema tal-qlub maqsuma f'kull imħabba li jagħtuna fl-aħħar nifs tal-moribondi mulej ħalli int tkun hemm. Ġewwa qlubna l-ħajja ċana fix-xewqat u fil-ħolm tagħna fit-taħbit tal-qlub ħerqana mulej ħalli int tkun hemm meta naqsmu imħabbitna meta nofru kol ħajjitna meta nħennu meta naħfru mulej ħalli int tkun hemm. Fil-ħelsin mill-qlub qarrieqa fil-fejqan mill-martu diqa fit-tamit fil-ferħu lena mulej ħalli int tkun hemm fit-talb tagħna u f'kull tislima fit-tifħir fil-kantu l-qima f'din l-imħabba infinita mulej ħalli int tkun hemm f'din l-imħabba infinita